Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon f'dibattitu fil-Parlament dwar l-estimi li jaqgħu taħt id-dekasteru tiegħu ħabbar kif mill-ġdid pajjiżna se jkollu allokazzjoni li tisbuq kull investiment preċedenti biex jibqa' jitjieb il-qafas soċjali ta' pajjiżna u ħabbar kif in-nefqa rikurrenti se titla' 2 biljuni 324 miljun euro li 73% minnhom se jkunu qed jiġu investiti f'pensjonijiet u benefiċċji soċjali. Il-Ministru żied ukoll li aktar minn 42 miljun euro se jiġu injettati fis-servizzi soċjali mħaddmin mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS u l-entitajiet li jaqgħu taħta fil-waqt li 14.8 miljun euro oħra se jmorru biex titkattar aktar ħidma bisħab maqdiet volontarji waqdiet mhux governattivi. Dawn l-investimenti kollha se jkomplu jwaslu biex kif seħħ fl-aħħar snin l-att ta' persuni f'riskju ta' faqar u faqar sever jonqos b'mod drastiku, speċjalment fost il-pensjonanti u dawk vulnerabbli. Fil-fatt minn 18,827 persuna li kien hawn dipendenti fuq għajnuniet fl-2013, dan in-numru issa naqas għal madwar 6,000 persuna. Dan minn barra miżuri oħrajn ewlenin bħal żieda ta' 82% fl-allokazzjoni għal pensjonijiet mill-2013. Għana mhux talli għal-grazzja tal-ekonomija ta' dal-pajjiż, il-ħidma tal-Maltin, mhux biss nagħtu l-kola kollha dejjem mhux fl-aħħar għax tkun waslet l-elezzjoni tal-2008, imma tal-li zidna il-pensjoni kwa pensjoni. Nista' ngħid li dawk li fl-2013 kienu fuq il-pensjoni minima nazzjonali, kalla jrid f'Jannar u nawguralhom li jgawduha għal ħafna u ħafna snin oħra se jkunu qegħdin jaraw l-10 żieda tagħhom. Għal kulħadd bla distinzjoni, kull pensjonant huma x'inhuma il-mezzi tagħhom se jaraw żieda ta' 8 euro fil-ġimgħa. L-in-work benefit iċ-child care mingħajr ħlas iż-żieda fiċ-children's allowance għal kull wil togħtija ta' 10,000 euro għall-adozzjoni u allowances ta' 500 euro għal familji bit-tfal li jkomplu jistudjaw se jkomplu jagħmlu dan il-qasam soċjali aktar b'saħħtu f'pajjiżna. Il-Ministru Falzon temm jgħid li minkejja r-riżultati pożittivi li kien hemm s'issa, il-ħidma xorta waħda se tkompli tissokta. Waqt li ringrazzja lill-entitajiet kollha li jagħmlu xogħol imprezzabbli fil-qasam soċjali u waqdiet li jokkollaboraw mal-Gvern f'dan ir-rigward, il-Ministru temm jisħaq li hemm lokal aktar ħidma flimkien.